Il-ħna ta' poplu. Il-Maltin emilhom drawietom ġrajietom u għal-ktieb miktub minn Steve Borch li jirrakkonta ġrajiet ta' missirietna. Il-ktieb ta' Borch jinkludi fih 3 temi prinċipali li semmew fit-titlu tal-ktieb. L-istil li ktibtu is-sottotitlu emilhom drawietom ġrajietom. Mela x'għamlu huma l-isfond soċjo-kulturali Malti ta' dak iż-żmien u l-ġrajja ta' ħajjithom. Dan il-ktieb li huwa t-tieni volum jirrakkonta ġrajiet tan-nies li għexu fis-seklu 20 fl-epoka bejn iż-żewġ gwerer dinjija. F'dan iż-żmien il-Gżejjer Maltin kienu mifnija bil-faqar. Minkejja dan missirietna ppruvaw kull ma setgħu biex jaqilgħu lira għal familthom sabiex ikollhom l-ikla ta' kuljum. Ir-riċerka tas-Sur Borch li ilha għaddejja madwar 20 sena tinkludi diversi ilħna ta' nies differenti. Jiena bdejt nidentifika rakkontaturi li ħassejt li kienu validi li għandhom storja xi jgħidu. Imma minn barra dak li bdew jgħiduli bdejt insib nies jivverifikaw dak li qed jintqal minn dawn ir-rakkontaturi. Ir-riċerka komplet billi Borch studja dokumenti tal-Gvern Kolonjali Ingliż fl-Arkivju Nazzjonali fejn sab dokumenti miktubin dwar avvenimenti li ġraw f'din l-epoka iżda qatt ma ġew ippubblikati. Il-ktieb jinkludi wkoll diversi ritratti personali li huma tal-familji tar-rakkontaturi. Min-naħa tiegħu chairperson ta' Fondazzjoni Dejat is-Sur Dominic Grech qal ma' One News li attivitajiet bħal dawn jagħtu ġieħ lill-awturi Maltin. Is-sena bħala Fondazzjoni Dejat ħassejna bżonn ukoll li nibdew nimbarkaw fuq inizjattivi sabiex anke wkoll nagħtu ġieħ dak il-persuni awturi Maltin illi jagħtu ovvjament ġieħ lill-lingwa Maltija permezz tal-kitba tagħhom. U anke wkoll dawk illi jiktbu f'kitbietom jagħtu ġieħ lill-patrimonju, l-wirt kulturali, letterarju, artistiku tal-poplu tagħna. Il-ktieb li miktub fl-ewwel persuna jolqot il-gossi ta' bosta kif qal ma' One News l-awtur ta' dan il-ktieb. Ix-xewqa kienet li nwassilhom ktieb Malti sabiħ li jpaxxi u li huwa mimli veritajiet li forsi semgħuhom minn nannietom imma qatt ma kienu miktubin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.